Lest We Forget huwa l-isem ta' monument ġdid li ġie inawgurat is-sibt fil-għaxija f'Taslima mill-President ta' Malta George Vella li ma' monument sar bl-inizjattiva tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' Ġerontoloġija u l-Ġerjatrija. Din l-installazzjoni artistika xogħol l-artist Wallis Falzon u l-arkitett David Zara b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Taslima tfakkar lil dawk il-persuni li esperjenzaw l-iżolament kaġun tal-pandemija tal-Covid u saħansitra tilfu ħajjithom kawża ta' dan il-virus. Dan il-monument jikkonsisti f'żewġ figuri tal-metall li jirrappreżentaw persuna adolescenti u mara anzjana fejn qegħdin imissu l-ponta ta' subajhom flimkien fejn is-sens tal-messaġġ ifisser serħan psikoloġiku wara it-tmiem tal-iżolazzjoni li ġabet magħha l-pandemija tal-Covid. Din l-installazzjoni tinkorpora wkoll ir-reżiljenza interġenerazzjonali fejn iż-żgħażagħ u l-anzjani appoġġjaw lil xulxin matul dan il-perjodu diffiċli. Turi wkoll il-proċess tal-ħajja mill-passat tal-futur tifel żgħir li xi darba se jsir anzjan u l-anzjan li ħares lejn il-ħajja tal-passat f'għajnejn iż-żgħażagħ. Fid-diskors tiegħu George Vella saħaq li l-coronavirus kienet esperjenza kifra għal kulħadd, b'mod speċjali għall-anzjani u għal dawk li jinsabu f'xi residenza jew rikoverati l-isptar. Għalhekk huwa appella sabiex kull wieħed waħda minna għandu jsib messaġġ ta' kif insaħħaħ il-preżenza tiegħu fil-ħajja tal-anzjani fejn anke sempliċiment telefonata tagħmel differenza u sabiex inkunu aktar sensittivi lejn dawk li qed iħossuhom weħedhom. Il-President ta' Malta qala id-diskors tiegħu billi jagħmel aċċenn favur l-għaqda u appella sabiex pajjiżna jkun hawn politika inklusiva għall-anzjani kollha.